Ġiet estiża l-iskema tal-equity sharing għal persuni li għandhom il-fuq minn 30 sena. Dan hekk kif preżentament din hija miftuħa biss għal persuni li għandhom il-fuq minn 40 sena. Din l-iskema issa ser tkun miftuħa l-applikanti li għandhom bejn 30 u l-34 sena u għandhom dħul massimu ta' 25,000 euro u applikanti li għandhom bejn il-35 u 39 sena li għandhom dħul massimu ta' 30,000 euro. Din l-iskema ser tkompli fuq dik li bdiet lura fl-2019 u għalhekk qed tingħata l-isem ta' Equity Sharing Plus. Filwaqt li ħabbar din l-estensjoni, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Rodrik Galdes stqar kif permezz ta' din l-iskema il-Gvern ser ikun qed jidħol forċina biex kulħadd ikun jista' jagħmel daru u jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Issa qegħdin inniedu din l-iskema għal żgħażagħ ta' 30 sena. L-iskop tagħhom minn età żgħira huma jinvestu waħedhom fil-proprjetà flimkien mal-Gvern. U bekk intuhom iċ-ċans u nnifs li fuq 20 sena il-Gvern ħallslhom li max kollu tal-parti tiegħu tal-loan u ntuhom il-possibilità li jixtru dak is-sem wara 20 sena. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay stqar kif din is-sena ser tkun dik tal-Housing Affordably. Huwa spjega kif bis-sena 2019 l-iskema rreġistrat suċċess kbir bi kważi 400 applikazzjoni li ntlaqgħu mill-Awtorità tad-Djar u sa issa diġà nxtraw madwar 120 proprjetà permezz ta' din l-iskema. Qed tibnu fuq il-suċċess tal-equity sharing li ħarġet fl-2019 bl-iskop li tajn persuni li mingħajr l-Awtorità tad-Djar ma setgħu qatt isiru sedin ta' darhom. Persuni li jaħdmu, persuni li għandhom ċertu assi kapitali iżda minħabba l-età tagħhom kienu jsibu diffikultà biex jottienu loan mill-bank.